zjara fil-garax ta' Mauro Portelli li hu ddominat minn kollezzjoni interessanti immens ta' Alfa Romeo. Innotajt ukoll karozza li mhijiex Alfa u naħseb tagħmel nitkellmu daqsxejn fuqha wkoll. Kif bdiet issa n-namra tiegħek għall-soqan veloċi għat-tlielaq tal-karozzi? Dejjem dejjem kont kompetittiv. Unħobb ovvjament l-speed, ma tħobbx il-motorsport naħseb naħobb l-speed. Pers li nħobb l-Alfa Romeo għandha heritage ta' racing u motorsport, ġifieri minn dejjem kont insegwi l-motorsport minn kont żgħir. U dejjem kont nammira l-race car drivers, għalija kienu jishom il-heroes ta' meta kont żgħir. U minn ġibt il-liċenzja l-ewwel ħaġa li għamilt kont xrajt abart, 500 abart, u kont bdejt insuq fil-hill climb lokali u Malta. Mbagħad titavolved. U eventualment ġiddi, mhux Taljana, mhux Abart, mhux Alfa. Tinnifx id-dettalji. Mhux ħanajlek kontra qalbi, għax it's a very nice car, kompetittiva ħafna l-karozza, it's armata b'Magna GSXR 1000 ta' motur. Magna ta' motur. Magna ta' motur. Ħafna modifiki u? Le, il-Magna di l-karozza partikolari standard, kompletament standard. Ħallejni hekk għax it's reliable, iktar ma tkun standard. Results dejjem tagħna. It's very light, 310 kilos. Għamiltu xi xogħol biex tavvanzaw anke fuq il-piece. Il-modifikazzjonijiet l-iktar li għamilna huma bħala piece, aerodynamics u. Fimsaw bdiltu l-bodywork kollu, ħadtu forma tal-body originali u rġajtu ħdimtu imma materjal eħfef. Eżatt, materjal eħfef, kull kilo li tigwadanja fuq power bash pers li Magna 1000 tirdu pjalek fil-ħin, ġifieri kienet iktar worth it għax il-piece jgħinek fil-breaking, fil-cornering, mhux iżżid power biss ħajnek biss fil-straight. So went for overall. Bħala riżultati s'issa? Il-riżultat kien tajb minn bdejt insuqha daw l-aħħar 5-6 snin dejjem rebaħt il-klassi tiegħi. Darbtej rebaħt ukoll ġejt third overall. Third overall, ġifieri tkun qed tikkompeti mhux tal-klassi tiegħek. Kontra l-klassijiet kollha, ġifieri jista' jkun hemm monstri li għandhom power ħafna kbar minn tiegħek u xogħol. Kien hemm eżatt. Waħda mir-raġunijiet kienet il-reliability li kull telieqa dejjem ġabet il-punti. Fintek, li huwa fattur importanti. Fattur importanti, tista' suqa at 110%, ġifieri ttik kollox il-karozza. U kombinazzjoni, I felt a bond mill-ewwel, ġifieri kif bdejt insuq l-ewwel darba li tħaġġa fiha, isni konti li nsuqha ħafna. Fintek. It's a very good car, it's a good package. Qed nara ħafna posters ġieli sifirt ukoll barra minn Malta tipparteċipa. Kont sifirt l-ewwel darba li sifirt bdi to get used to it. Però qabel di kont sifirt bla Bart ukoll, kont lajt għalija, kelli kors kont magħżul biex nagħmel kors Silverstone ta' Young Drivers around 6-7 years ago. Ovvjament esperjenza tajba. Ġifieri konna ntażilna 5 minn nies. U tlajna ħsibna li nafu nsuqu ħafna għax intażinna u ndunajna li we're way, way behind. Li tgħallimna f'dawk il-ħames tiegħi, it's something you'll never forget. Pjanijiet għall-futur? Pjanijiet fil-motorsport m'għandix xi pjanijiet kbar, ġbil nitbqa' sejjer kif jien. Ovvjament hemm classic cars ukoll li nsuq fihom. U tipparteċipa anke b'karozzi minn tagħhom? Tipparteċipa, però mhux tiegħi għadhom mhux lesti. Nipparteċipa b'karozz oħra, Alfa Romeo wkoll, kombinazzjoni, li nipparteċipa b'Alfa Romeos fil-classic cars. Alla volja motorsport u racing kompletament differenti. Ikollok essuq classic car. Responsabilità biss ikollok karozza ta' ċertu valur, mhix tiegħek. Ovvjament karozza ta' 50 sena għandha handling characteristics differenti, m'għandix downforce, m'għandix grip, ġifieri imma tfan. Ma' esperjenza interessant. U bħala kollezzjoni jonqos xi ħaġa jew issa kollox kwiet. Il-ħol. Naflu mhux ma jistax ikun biex insaqsi. Dejjem tfittex, dejjem tfittex. Il-ħolma
miċa lissa, pero li anki forsi mux għal-Foromeo, pero żewġ modelli li vera nxtiqu hija l-Lancia Delta l-Evo, li dejjem kienet ħolma, jew il-355, il-Ferrari 355. Jew it-tnejn insomma. Mauro, meta ġejtu biex tiddiżinjaw il-garax, x'kellkom f'moħħkom? X'tip ta' garax taqtu tikkrew? Kifet tara l-istil li pruvajna nagħmlu huwa li jkolli nofs workshop fejn kun nista' naħdem fuq il-karozzi u nofs sort of fejn qed il-karozzi li huma lesti sort of bit of a showroom. Mhuwiex showroom laqgħa xejn ġifieri. Però l-importanti li kelli workspace tajba li nkun nista' nagħmel ħafna mill-affarijiet jien. Issa darba lest il-garax, xie fisser għalikom? Nġu għonek kważi kol-jum, ġviri jena kol-jum zgur. Umbat il-sibt namlu l-ek ġurnata siħa għonek. E fisser ħafna, eżin nġu għonek kol-ċans li konna, anki jek ma konna xeħx namlu, anki jek nġu għonek nħetu kafe, bis ġa bizzejiet, fisser ħafna. Bi paħġi li jġu, għanna fridge, ġviri nħedu drink, Għata ħafna ħina. Grazzi ħafna tal-istedina hawnhekk fil-garax tiegħek u aħna bħal dejjem inżommu kuntatt. Thanks, thank you.